Aktar kmini dan ix-xahar 27 volontier temmew b'suċċess il-mixja ta' Camino de Santiago, organizzata mill-Fondazzjoni Sigma fejn inġabret is-somma rekord ta' 135,000 euro. Liema fondi se jkunu qed jaraw il-bini ta' ground tal-logħob li se jkun qed jagħmel parti minn kumpless ta' skola għal 700 student f'Bonga fl-Etjopja. Huma telqu minn Sarrija biex jimxu 120 kilometru u jaslu lejn il-Katedral ta' Santiago de Compostela. L-emozzjonijiet f'din il-mixja kienu kbar, pero hija xi ħaġa li tħalli l-frott tagħha u ma dan tkellimna mal-kap tal-filantropija tal-Fondazzjoni Sigma, Keith Marshall, fejn irrimarka li hija xi ħaġa fenomenali li tara grupp ta' nies li ftit żmien ilu ma kinux jafu lil xulxin u issa qed jingħaqdu flimkien b'dan il-mod biex jgħinu nies li huma inqas ix-xurtjati minnha. Is-sitt xhur naħseb amalgamajna rwieħna tajjeb, jiġifieri formajna team, training mar kif xieraq. U anke fir-rigward ta' ġbir tal-fondi għal minu inqas ix-xurtjat minna, wasalna li il-ħaqna lan tagħna u naħseb jekk inti tqis fundraising challenge, challenge 120 kilometru f'5 ijiem u fl-istess ħin kollu taħt il-kappa tal-filantropija naħseb l-equation hija xierqa. Keith qal li l-preparamenti għal din il-mixja huma diffiċli, iżda jekk issib lil xi ħadd li jimmotivak biex titrenja u tagħmel ħiltek hija esperjenza li tik sodisfazzjon kbir. Fl-aħħar mill-aħħar jekk qalb 27 ruħ issib klikka ma minn timxi, jiġifieri ġurnata waħda jimxu 6, l-għada jimxu 10 oħra, l-għada. Jiġifieri by and large l-importanti li tiklokkja dawk il-kilometri fil-ġimgħa. Il-Fondazzjoni Sigma beħsiba torganizza mixja oħra f'Settembru u Marshall qal li jekk xi ħadd ikun interessat li jieħdu sem f'din il-mixja mistika jista' jikkuntattja lilu personalment jew il-paġna ta' Facebook tal-Fondazzjoni Sigma. Bħalissa għandna preparamenti għaddejjin gonfjevele għadna grupp ta' 30 li tilqu minn xtutna fl-ewwel ta' Settembru sa 8 ta' Settembru, jiġifieri grupp sustanzjali ħafna biex nerġgħu nagħmlu l-Camino de Santiago Spanish Edition.